tkompli toħroġ aktar evidenti kif għall-gvern ta' Robert Abela għawdex verament mhuwiex priorità dan hekk kif triq Karkar u triq Stellini ilhom is-snin jistennew li janataw wiċċ bit-tarmak. Persuni li tkellmu ma' Net News spjegaw kif ix-xogħlijiet fi triq Stellini bdew ftit xhur qabel l-elezzjonijiet ta' Ġunju li għadda, però mal-mument li għaddiet l-elezzjoni dawn ix-xogħlijiet waqfu ħesrem. Minnaħa l-oħra x-xogħlijiet fi triq Karkar ma bdew qatt b'dawn iż-żewġ toroq qed joħolqu inkonvenjent kbir għar-residenti bħalma jiġdu l-filmati li ttieħdu matul il-jum tal-ħadd minn din il-Kamra tal-Aħbarijiet. Apparti li dawn iż-żewġ toroq għandhom bżonn it-tarmak, iridu jkunu kompluti bil-bankini u s-servizzi neċessarji. Iżda wara l-wedit kollha li jagħmel il-Ministru Clint Camilleri, dawn iż-żewġ toroq tħallew fi stat diżastruż għall-aħħar bir-residenti spiċċaw jgħixu fi trabiet kbar, ħmieġ u żdingar. Intant il-Partit Nazzjonalista permezz tal-Kunsilliera fix-Xara Francien Muscat, Kevin Kutajjar u Lien Mikallef ilhom xhur jitolbu tweġibiet bilan li dawn ix-xogħlijiet neċessarji jsiru. Dan apparti li talbu wkoll għal miżuri bħal tindif regolari biex in-nies ibatu anqas sakemm isiru x-xogħlijiet. Sissa jidher illi l-Kunsill tax-Xara bit-tmexxija Laburista u wis anqas il-Gvern permezz tal-Ministru Għawdex Clint Camilleri ma kinux kapaċi jagħtu tweġibiet definittivi u għalhekk ir-residenti m'għandhomx idea meta se jsiru dawn ix-xogħlijiet.